Ix-Shadow Minister Laburista Evarist Bartolo beda l-ġurnata tal-Ħadd jitkellem dwar il-Karnival waqt l-attività politika tal-Partit Laburista fiż-Żurrieq. Il-Karnival twal is-sena kien barra miż-żmien. U għadu daqsxejn għaddej u l-bieraħ rajna l-isfilata prinċipali. Filgħaxija Bartolo mar fuq il-programm min imissu fuq l-Istazzjon Nazzjonali u fil-waqt li kompla jiċċajta mal-preżentaturi ammetta li meta kien Ministru tal-Edukazzjoni kien bat lill-istudenti jiddejnu. Kont smajt illi kien irnexxielek pereżempju tisparixxi l-istipendi tal-students, poof, just like that. Net mhux hekk sparixxejthom. Okay. Jiena Ma kienu smajt. sparixxuti kompletament, ġdina kienu parti self u parti otja. Illum Evarist Bartolo u Shadow Minister għall-Edukazzjoni li jfisser li jekk il-Partit Laburista jerġa' jkun fil-Gvern, Evarist Bartolo ikun il-Ministru tal-Edukazzjoni. And I have a darn good song for you. Imagine, ta' John Lennon. Imagine, terġa' sir Ministru. Dream, dream, Xi sitt xhur oħra nitkellmu, ta'? Wasik man. Ta' xi sitt xhur oħra nitkellmu. Għaw fejn sitxu. Mbagħad ngħidlek. Ħalli jekk tiġi titlob xi ħaġa ngħidlek, jekk tiftakar medet li dream, u inti tgħidli għamilli jekk ngħidlek dream. Sa dan it-tant anke waqt il-programm min imissu Evarist Bartolo ħal opportunità biex jgħajjar id-deputati nazzjonalisti. Ngħidlek fil-Parlament għax kemm għandi inkompetenti faċċata tiegħi. Waqt il-programm Evarist Bartolo kellu ċans jisfen, ikanta u jirrispondi għal diversi mistoqsijiet tal-preżentaturi. Dream, Xi sitt xhur oħra nitkellmu, ta'? Wasik man. Ta' xi sitt xhur oħra nitkellmu. Għaw fejn sitxu. Mbagħad ngħidlek. Ħalli jekk tiġi titlob xi ħaġa ngħidlek, jekk tiftakar medet li dream, u inti tgħidli għamilli. Bartolo u Shadow Minister għall-Edukazzjoni li jfisser li jekk il-Partit Laburista jerġa' jkun fil-Gvern, Evarist Bartolo ikun il-Ministru tal-Edukazzjoni. And I have a darn good song for you. Imagine, ta' John Lennon. Imagine, terġa' sir Ministru. Xielek pereżempju tisparixxi l-istipendi tal-students, poof, just like that. Net mhux hekk sparixxejthom. Okay. Jiena Ma kienu smajt. sparixxuti kompletament, ġdina kienu parti self u parti otja. Illum Evarist Ix-Shadow Minister Laburista Evarist Bartolo beda l-ġurnata tal-Ħadd jitkellem dwar il-Karnival waqt l-attività politika tal-Partit Laburista fiż-Żurrieq. Il-Karnival twal is-sena kien barra miż-żmien. U għadu daqsxejn għaddej u l-bieraħ rajna l-isfilata prinċipali. Filgħaxija Bartolo mar fuq il-programm min imissu fuq l-Istazzjon Nazzjonali u fil-waqt li kompla jiċċajta mal-preżentaturi ammetta li meta kien Ministru tal-Edukazzjoni kien bat lill-istudenti jiddejnu. Kont smajt illi kien irnexxielek